Aktar minn 2000 żagħżugħ u żagħżugħa irnexxilhom jidħlu fis-suq tax-xogħol bl-għajnuna li nataw mill-programm King's Trust International. Dan tħabbar waqt ċerimonja ta' ċelebrazzjoni li matula ġew premjati għadd ta' proġetti edukaturi u studenti. Il-programm isir f'61 skola u jinvolvi madwar 300 edukatur. Bħala ex-student, meta introduċejna dan is-suġġett l-iskola, kien tajnuna kbir għalili biex ninsaħħaħ il-valur tiegħi, inkompli naħdem forsi f'dawk l-affarijiet li ma kontx noħodhom minn fuq il-bank tal-iskola. Eżempju, konna naħdmu ħafna fuq leadership, ħafna fuq time management, ħafna fuq individual abilities. U dawn għenuni biex illum il-ġurnata nkompli minn saħħa l-karattru tiegħi u qed insibu millum fil-ħajja ta' kuljum. Kollok ħafna activities, ikollok projects sbieħ, kollok tal-managing money, community u baking, noħorġu outings, naraw l-ambjent kif inhu, l-anzjani noħdu għam dawra, immorru naraw kif inhu ma hekk ma ġoddar. KTA vera sabiħ pala option jina ħadd pjaċir daw it-3 snin. Il-Kummissarju Għoli tar-Renju Unit Victoria Busby, l-eks Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo, diretturi u kapijiet ta' skejjel, kif ukoll rappreżentanti tal-imsieħba soċjali attendew għal din l-attività. L-uffiċjal Morina Morozo li ilha tmexxi l-programm f'Malta mill-2016 iddiskrivit dan il-programm bħala essenzjali għal ħajja tal-lum. Mjati ħafna ħiliet li għandna bżonn fid-dinja tal-lum. Għata bħala option, bħal numru ta' options oħrajn ġewwa l-iskejjel. Imma jingħataw ukoll it-tfal fl-iskola medja. Jiġifieri aħna għandna studenti kemm iskola medja u anke mill-iskola sekondarja. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima għalli dan huwa programm ta' suċċess li qiegħed lill-istudent fiċ-ċentru tal-proċess edukattiv u joffri opportunità oħra lil dawk li jsibu diffikultajiet fis-sistema tradizzjonali.